L-effiċjenza fis-sistema tal-ġustizzja issaħħaħ il-kompetittività tal-pajjiż. Kien dan is-suġġett diskuss waqt Business Breakfast li matulu ipparteċipa l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici u li sar fil-preżenza ta' kbir ta' avukati u msieħba involuti fis-settur. Dawn iddiskutaw rapport imħejji minn Joan Battistino, uffiċjal mill-Ministeru għall-Ġustizzja, ippreżentat analiżi ta' tnaqqis ta' każijiet magħluqa fil-qrati ċivili u kummerċjali. Is-sena 2015 kienet waħda rekord prova ċara tal-progress li qed isir. Ir-rapport jinnota li tnaqqis kien possibbli għal bosta miżuri li ħall-Gvern fosthom it-tisħiħ fis-sistemi tat-teknoloġija li jgħenu fl-immaniġġjar aħjar tal-każi, komunikazzjoni aħjar bejn il-qrati u l-avukati u li l-każi jkunu aċċessibbli online. Miżuri importanti, però qatt fadal xi jsir u dan sabiex tiżdied il-kompetittività. Kien għalhekk li dawk preżenti kellhom iċ-ċans li jresqu quddiem il-Ministru is-suġġerimenti tagħhom. Bħall-avukat Louis Cassar Pulicino li fil-waqt li rikonoxxa t-tnaqqis issuġġerixxa li r-rati jkunu iżjed speċjalizzati. Wieħed jikkonsidra possibilment rati aktar speċjalizzati, partikolarment biex ikunu jistgħu jismgħu kawżi li jiġu mill-qasam finanzjarju jew mill-qasam marittimu. Suġġeriment ieħor kien għall-qorti tal-appelli. U possibilment waħda mill-inizjattivi li anka ġiet proposta kienet il-possibilità li l-qorti tal-appell tagħna ta' Malta tkun tista' tiġi strutturata b'tali mod illi jkun hemm iktar diviżjonijiet fil-qorti tal-appell biex b'mod simili kif il-qrati tal-ewwel istanza tkun tista' tkun iktar speċjalizzata, similment fil-grad tal-appell, il-qorti tal-appell tkun strutturata b'tali mod li tista' tieħu konjizzjoni ta' kawżi speċjalizzati fil-grad tal-appell. Però wieħed jistaqsi x'effett għandha l-ġustizzja fuq il-kompetittività ta' pajjiżna. Tkellimna ma' Margaret Luch minn Competitive Malta. Fil-waqt li rikonoxxiet l-isforzi li saru, spjegat li l-effiċjenza fis-sistema tal-ġustizzja hija sors li tattira investituri. We need much more to improve that, because enforceability of law is something people look immediately when they want to invest in a country. So it is a critical area, and I think what's very good is that we organize an event focused on this, with the audience hopefully addressing then the issues even more efficiently, because we have improved, but not enough. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici rimarka uħud minn miżuri li ttieħdu u qal li r-riforma tal-ġustizzja se tkompli tissaħħaħ. Dan hekk kif fi żmien li ġej se ssir bidla fil-liġi tal-insolvenza, jiġifieri meta kumpaniji jiġu xolti. Ħidma oħra jitwaqqif ta' ċentru ta' arbitraġġ li xahar id-dieħel tagħlaq is-sejħa ta' proposti li nfetħet fuq livell internazzjonali.